Pjan fenomenali li kull partit politiku għandu jsegwi sabiex aktar nisa jkunu fid-dinja tal-politika. Kliem Rini Lajvira, il-Kummissarju tal-Kummissjoni Nazzjonali għall-Promozzjoni tal-Ugwaljanza, Sodisfatta il-Programm Lead li nieda l-Partit Laburista sabiex fi żmien 10 snin nofs il-kandidati jkunu nisa. U allura iktar ma tiġbed nisa lejn il-partit fl-istrutturi kollha u fil-livelli kollha iktar iċ-chances huma li jitħajru mbagħad biex jikkontestaw l-elezzjonijiet. Il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Promozzjoni tal-Ugwaljanza minn dejjem kienet imħassba li m'għandniex biżżejjed nisa fil-politika Maltija u fl-elezzjoni ġenerali. Għaldaqstant Lajvira spjegat kif malli semed bil-Programm Lead rat pjan ċar, strutturat u ottimista. U allura hemm bżonn li jittieħdu passi biex dan din is-sitwazzjoni tiġi indirizzata. Aħna rajna il-programm kif qed jiġi, il-pjan kif qed jiġi żviluppat, hemm aspetti pożittivi ħafna il-mentoring, il-networking, il-media, dawn huma kollha pożittivi. Madwar sena u nofsilu l-Kummissjoni Nazzjonali għall-Promozzjoni tal-Ugwaljanza wkoll ħadmet fuq programm immirat sabiex ikollna parteċipazzjoni aktar rappreżentattiva. Hemm bżonn illi nżidu in-nisa u għadna li l-ewwel immorru għal 30% u mbagħad 40%, 40% u mbagħad għal 50% fuq 3 elezzjonijiet. L-iktar li fukajna aħna fuq l-elezzjoni ġenerali, għaliex fuq l-elezzjonijiet Ewropej jidher li qed nagħmlu suċċess u nispera li jmiss ukoll ikollna riżultati pożittivi. Iżda fi kliem Lajvira fil-waqt li nkomplu nħeġġu aktar nisa jidħlu fid-dinja tal-politika, irridu naraw bidla ta' kif jopera l-Parlament. Aħna nafu illi l-ħinijiet tal-Parlament mhumiex tant tajbin għall-familja. U l-familja mhux tan-nisa biss, il-familja tal-irġiel ukoll. L-irġiel li jkunu l-Parlament ikunu għandhom il-familja d-dar ukoll jixtiequ jgħaddu l-ħin mat-tfal tagħhom u mal-partners tagħhom. Għandek ukoll il-child care li huwa nieqes mill-Parlament.